L-MCSD 2 se tkun qed terġa' tiltaqa' b'urġenza fid-dawl tal-mument ferm delikat li għaddej minnu pajjiżna bħalissa. Il-laqgħa qed issir wara li membri tas-soċjetà ċivili fosthom rappreżentanti tal-impjegati, unions u soċjetà ċivili iltaqgħu mal-President fejn esprimew it-tħassib tagħhom. Il-ġimgħa anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija iltaqa' ma' numru ta' membri tal-imsieħba soċjali fl-MCESD. Adrian Delija qal li din mis-sitwazzjoni normali u ma nistgħux naġixxu daqs li kieku business as usual. Għalhekk hemm bżonn pjan medium term kif ukoll azzjonijiet immedjati biex niżguraw ir-riformi meħtieġa. Fit-tmiem il-laqa, Netanyahu se tkellem mal-unions u l-korpi kostitwiti li attendew. Kien hemm diskussjoni kostruttiva ħafna f'dak li hu x'ħan nitalmu minn din il-kriżi u x'għandhom ikunu d-direzzjonijiet fl-istituzzjonijiet kif jiġu riformati. U naħseb kienet diskussjoni ħelti ħafna. Tant għandna affarijiet importanti li rridu niddiskutu, tant ħajjaħdulna żmien u tant ħajjaħdulna enerġija biex niddiskutuhom l-importanti li nibdewhom minn issa. Ġifieri aħna napprezzaw l-attitudini li isma' nibdew id-diskussjoni. Id-diskussjoni importanti ħafna li ssir mal-oppożizzjoni għax l-oppożizzjoni hi għodda importanti biex noħorġu mill-kriżi. U għal daqstant iva, din id-diskussjoni trid isseħħ. Il-kap tal-oppożizzjoni tagħna ħafna spjegazzjonijiet. Fehem ukoll il-pożizzjoni tagħna għax aħna llum ġejna biex spjegajnilu aħna wkoll x'qegħdin naħsbu fuq dis-sitwazzjoni, semana u għamilna dibattitu kostruttiv ħafna. Hija inizjattiva tajba, aħna minn dak ċevejna l-inviti l-bieraħ mill-ewwel aċċettajna, bħala ġu okkażjoni qegħdin ngħidu dwar l-għaqal li għandu bżonn il-pajjiż, il-kawtela biex nimxu l-qudiem u noħorġu minn din is-sitwazzjoni tan diffiċli li ninsabu bħalissa bħala pajjiż u bħala nazzjon. Aħna bħala UHM Voice of the Workers tkellimna li l-pjan irrid jinqasam b'żewġ partijiet, għandek il-short term plan li rridu naraw kif sa nintervjenu bi pjan għal kriżi, hija kriżi nazzjonali u ma tistax tintervjeni bi pjan normali. Hija kriżi u tintervjeni bi pjan ta' kriżi. Fit-tmiem il-laqgħa oħra urġenti tal-MCSD li saret it-tnejn huma qabru l-istituzzjonijiet nazzjonali responsabbli mir-rule of law għandhom ikomplu jissaħħu. Iddikjaraw ukoll li ħadd m'għandu jitqies il fuq mill-liġi u l-ġustizzja trid issir u tidher li qed issir kif ukoll is-sigurtà nazzjonali u l-istabbiltà jingħataw priorità. Qalu li biex l-ekonomija Maltija tkompli tirnexxi u essenzjali l-istabilità politika u soċjali tiġi lura għan-normal mill-aktar fis possibbli.